Nilkom nil-aħkoma l-ikla tajba u kif għattilkom fil-bidu ta' siftek l-lum l-ikla tajba bi-pjaċir kbir għalena mela ma' Dr. Sharon Mizzi. Kif inti? Tajba, grazzi inti. Tajjeb ħafna. Tider, tider. Illum xtaqt li namel intervista miegħek l-ewwel biex insir naf iktar lil Dr. Sharon Mizzi. Naraw kan kien fuq it-televiżjoni fuq diversi programmi titkellem dwar il-liġi u dwar segments differenti tal-liġi. U toġobni, u d-dajem najdilek vera, il-mod kif tispiega. Għalli xanki ċertu affarijiet il-lin, per eżempju, jena minix inti sdaqsek tal-liġi, imma ċertu affarijiet nifimum jena u koll, najt lafimtom jena fimum kullħat. Jajdu wili, veru, jajdu wili. Tkun interessanti, janki jek xaħġa ma naddix minna jen personali, nuhu gost nisma. Imma l-lum għallin suru nafu daqxie jektar, li l-ek minn wara l-kwinti, għanajduwek, minn wara l-kwinti tal-televizjoni. Għallin nibdew bil-naw xie tħobti jikol, għanda l-menju tal-Aroma, unni xie jektar zel l-ewel plattu t-tini plattek, xti preferi? Tot. Xaħġa ħilti jum, nipruvaw, nipruvaw. Alright. Nazel iġifiri, iva, mela, nieħdu. Soup of the day. Għaxet nara li għada xej vegetarian għallura tajjeb. Tajjeb, ħafna. U nieħdu huta. Huta, tajjeb. Nieħdu semen. Semen. Nieħdu semen. Vera healthy. Għax il-semen naħseb liktar, wahda bil-liktar hut li ovvjament u healthy. Mela, għandi setta mistoqsijiet għalik, kdot. U l-ewwel mistoqsija għandi kurzita, Sharon Zajra, kif kont meta kont Zajra? Jien immaġinat vera kwieta. Le. Le? Il-mamma tiegħi tgħid li kont neqret u mqarba. Fera, fera ma nimmaġinakx mqarba. Imma jiena kbirt ma ħafna boys. Alright, mela bil-fors kellek fundara mqarba. Kuġini tiegħi kienu kollha boys. U allura ovvjament tikber tissieled u ssir daqsxejn. M'antux tort, mela di naddwilek. Kif dħalt fix-xena tal-liġi? Kif għażilt il-liġi? Jiena naħseb illi dħalt fil-liġi mhux għax għażilt jiena, imma għaliex kont fi grupp ta' nies, ta' ħbieb, illi kienu deċiżi dan nies x'iridu jagħmlu b'ħajjithom. Jiena ta' 18-il sena tkun għadek tifla u tkun għadek żgħira, ġifieri ma kellix idea assolutament, qatt ma kbirt bl-idea li jiena rrid insir avukat. Qatt ma ħsibta f'ħajti kollha. Awtomatikament meta tilħaq tispiċċa l-iskola tmur is-sixth form biex dik kienet xi ħaġa naturali li tagħmel. Imbagħad wara s-sixth form se nagħmlu, se mmorru, se nagħżlu, se nistudjaw. U kont fi grupp ta' nies kif qed ngħidlek illi kienu deċiżi li jridu jidħlu avukati. Inizjalment ma kontx dħalt avukat jiena għaliex qatali qalbi ngħid il-verità t-tul tal-kors, sitt snin. Sitt snin, naħseb qed mill-itwal courses, naħseb l-itwal wieħed il-verità. Ekku, u bdejt ngħid sitt snin kif jista' jkun u le mela jien għandi paċenzja nistudja u noqgħod id-dar meta kulħadd qed imur jom u meta kulħadd imur il-baħar. Għamiltom imma. Għamiltom imma ta' later stage f'ħajti, eh? Jiġifieri jiena kont iggradwajt prokuratur legali għax il-kors kien 3 snin u allura emmint illi kors ta' 3 snin kien kors sopportabli, mhux daqshekk twil. U mbagħad bdejt naħdem u mbagħad eventwalment complete. U mbagħad imma batejt ngħid il-verità għaliex kont naħdem u kont nistudja. U allura fej l-istudenti. Però naħseb ukoll il-moħħ meta ovvjament iktar ma tikber, jiena nieħu anke meta nara ċertu affarijiet li ħodni studja qabel isni. Ekku, iva, ikollok il-maturità u ikollok l-esperjenza. Allura mbagħad hemmhekk inti avvantaġġat mill-tfal ħanejtek tfajli ġuvintu li għandhom 18-il sena. Però mbagħad żvantaġġat għaliex inti għandek il-ħin, m'għandekx il-ħin, għandek il-ħin għax-xogħol u allura ovvjament hemmhekk inti qiegħed daqsxejn qed iddiżadvantaġġ. Imma insomma bil-buona volontà u b'ħafna determinazzjoni kollox tagħmel ta' fil-ħajja. Kollox tagħmel. Jiena xtaqt ukoll li nkun naf kif ovvjament kollok każijiet differenti u għandek ukoll il-ħajja personali tiegħek il-familja, kif taqta' meta jkollok xi każ hekk daqsxejn partikolari forsi l-qorti u mbagħad titmur tkompli għall-ħajja normali tiegħek. Tibqa' taħseb. Ikun hemm każijiet li tibqa' taħseb iva, tibqa' taħseb. Ikun hemm każijiet li jinkwetawk, ikun hemm każijiet li ma torqodx sew billej, illi tewden, illi tqum filgħodu kmieni, illi ma tkunx in-normalità, ġifieri mhijiex xi ħaġa norma li jiġri, ġifieri ħafna mill-każijiet huma
tamilom. Però tensi xina ni pratika ħafna ġużmar fil-qorti tal-familja. U allura mekk inti qed tmiss mal-emozzjonijiet, qed tmiss mat-tfal, ma kultant ma' sitwazzjonijiet sfortunati li għaddu minnhom, jiġifieri iktar mill-lat forsi emotiv tiegħi ta' persuna bħala mara, jiġifieri kultant ikollok każijiet li tajt tinsix aħna għandek in-nies li letteralment ġew għandek għax qed jafdawk. Ġew għandek għax fdawk. U bl-iktar affarijiet profondi, bl-iktar affarijiet deep li għandhom. Eżatt, personali. Allura inti trid tagħti dak kollu li tista' fl-aħjar u ġveru abilità li inti għandek. Ġifieri importanti però li at the end of the day ħlief għal daw l-eċċezzjonijiet għax mhumiex ir-regola ta' fil-verità. Inti meta tmur id-dar titgħallem li tajt issa daqshekk. Għax inkella ovvjament jekk il-moħħ jibqa' jewden, jekk għadkompli tinkwita. Ovvjament il-ħajja tiegħek għandek il-familja. Ekku. U naħseb huwa tajjeb illi tagħmel dik l-istop biex tkun iggerjata b'saħħtek u kull mentalment għal-ġurnata tal-għada. Ekku, kemm għalik u kemm għan-nista madwarek iktar u iktar u ġveru. Is-sajf jew ix-xitwa? It-tnejn ta' ma jdejqunix, is-sajf għandek iktar libertà, tagħmel iktar affarijiet, għandek iktar ħruġ, tintaq iktar ma' ħbieb, ma' nies, ma' familja, sifer, iktar forsi. Fix-xitwa għandek iktar ġabra, il-fatt li mort id-dar, forsi dalam u tkun belqeda fuq is-sufan tara programm tara t-television għandek ix-xita u wara twieqek is-saħħan ftit id-dar, tapprezza kikra tajba kafe jew te. Il-ħwejjeġ naħseb fix-xitwa u inti dejjem smart jiġifieri għandek stil partikolari, allura naħseb il-ħwejjeġ tax-xitwa forsi hekk iktar jinek nagħlu nara blazer pereżempju. Ekku, ekku, jew xi coat sabiħ, joħdulek iktar spazju fil-gwerda. Nimmaġina. Ikolli ngħidlek wara ġimgħa xogħol, weekend break, fejn tmur? Tibqa' Malta, tmur x'imkien? Biex vera tirrilassa. Aħna nħobbu ħafna l-Italja, jiena u raġa' nħobbu ħafna l-Italja, nitilgħu ta' spiss. Jiġifieri naħseb kieku jkolli nagħżel tajt l-imma mid-dinja kollha fejn tmur. Naħseb illi nagħżel illi mmur f'xi post ġdid l-Italja. Bla dubju ta' xejn. Semmejt inti r-raġel tiegħek. Naf illi l-kċina fid-dar hija f'idejh. Jiġifieri normalment issib li kell. Iva, minn dak il-lad vera kont u jien mara il-Marija. Mara fortunata, mhux għax ma nafx hemm sajjer ngħid il-verità u ġifieri mhijiex imposta la fuq u laqas fuqi, imma hija xi ħaġa li jħobb jagħmel. Ġifieri immens. Jiena ma nirrilassax meta nsajjer. Stress. Jiena stress kbira għalija. Però biex ngħid jekk isajjar u mbagħad wara f'idejja, ġifieri l-klirjar. Ferre, mxek, mxek. Li kikum mux avukat, xtamel, il-ħin skada, u pero rajn ħajċedilna, zgur. Għalli xem ħafna farit li nxinkuna, pero li kikum mux avukat, xtazel li tamel? Jina inħobb il-perfezzjoni fid-dar. Iġifirina hobb titħol ġo dar u tara kollox jaqbelu l-kuluri jaqblu kollox postu id-dizajn. Iġifirina naħseb kieku ma sirċ avukat, kont nażel dik il-linja, interior design, interior decorator, xi ħaġa. Għax nara xi ħaġa kreattiva, nara xi ħaġa li inti mhix xejn bl-idea tiegħek qed tikkrea spazju, qed timla spazju, kamra tista' tagħmilha warm, tista' tagħmilha clinical, tista' tagħmilha. Iġifieri narah xogħol sabiħ ħafna il-verità. Tajjeb, l-aħħar vera l-aħħar mistoqsija, jiena qabel ikolli program vera nkun eċitati kolli dik hekk l-adrenalina li tibqa' hemmhekk mill-bidu tal-iskeda sal-aħħar jiġifieri qabel dejjem ikolli dak ir-rax. Inti qabel ikollok hemm qabel tkun il-qorti, qabel ikollok xogħol partikolari tgħaddi minnha dik jew issa minħabba lilek ħafnisek. Ara, ngħid il-verità, le, ma mhux il-qorti u ngħid ma x'inkwit jew x'biża jew dawk il-frifet li jgħidu hekk fl-istom. Le. Però ikollok każijiet illi jinkwetawk kif konnet ngħidu l-ewwel. Jiġifieri ikollok każijiet illi trid tmur mhux ippreparata, ta' xi preparata titmur kuljum. Titmur super preparata. Jiġifieri ikollok dawk il-one-offs illi kif qed ngħidu li jinkwetawk li toqgħod tewden, illi tqum daqsxejn forsi kmin iktar mis-soltu li ma torqod sew billej. Però nemmen illi huwa parti mix-xogħol u alla ħares ma tħoss dawn l-affarijiet għax allura mbagħad da bħal meta jgħidu inti fid-dinja tal-kant tal-ispettaklu jgħidu lek kantanti kbar iħossu dik il-ċertu biża u jgħidu alla ħares ma tħossix għax inkella inti ma tagħtix.
Exact. Il 100% tiegħek. Jiġifieri naħseb li f'kull ħaġa u f'kull xogħol għandha tapplika u tapplika fil-verità. Jiena ħadgost kelli ħafna iktar ta' mistoqsijiet imma ħadgost ħafna nagħmel din l-intervista miegħek. Nixtieq l-ewwel nawguralek kemm fil-ħajja professjonali, fil-ħajja personali tiegħek lilek ir-raġel u ovvjament il-familja kollha. Nixtieq nawguralek għal dan is-sajf. Li kollok sajf biex tirilassa ftit żgħira, forsi ddur xi postijiet li għandek ma dorċi jew xi postijiet li diġà dortu vera jogħġbuk. U żgur illi xi intervist għax vera ħadgost nagħmel onestament, ħadgost nagħmel għax differenti. Sirna nafu lill-Dr. Sherin minn aspett ieħor. Jiena segwit meta tkun fuq programmi titkellem dwar l-aspetti tal-liġi. Dwar l-aspetti seri. Dwar l-aspetti seri. Ma jek xena nafuk daqxie iktar mill-aspet personali. Grazie ħafna. Grazie lilkom. Lilkom najdilkom biex tibqgħu magħna dal-waqt għandna ħalli nintaqgħu mal-parteċipanti kollha tal-Junior Eurovision Song Contest, ħalli naraw daqsxejn il-preparamenti ta' dan il-festival, danu ħafna aktar ma' Ryan u fuq Sibtek.